Nselmulkom inħejju ruħna biex niċċelebraw l-Ewkaristija u nixtieq l-ewwel qabel kollox hekk nitlobkom biex kull min għandu il-mobile jitfgħu silent mode jew vibration biex ma ntelfux il-xulxin. Niftakru li aħna ġejna hawn biex niltaqgħu ma' Kristu. Mela jew inħallu l-affarijiet l-oħrajn barra u nipparteċipaw għal din l-Ewkaristija. Ma ninsewx li l-Ewkaristija il-koll kemm aħna hija stedina ta' min jixtieq jiltaqa' magħna. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej. Aħna xxurtjati għax għarafna u lqajna din l-istedina. Illum il-Qudiesa magħna għandna l-grazzja li x-xorti li se tiġi ċċelebrata mill-Isqof George Buġejja, l-Isqof ta' Tripoli ġewwa Libja. Propju is-sena qiegħed jiċċelebra wkoll l-10 sena mill-konsagrazzjoni episkopali tiegħu li saret hawn f'dan is-santwarju fil-4 ta' Settembru tas-sena 2015. L-Isqof Buġejja mhux qiegħed hawn b'kombinazzjoni imma li għex propju nar 17 ta' Mejju waqt laqa Franġiskana tal-Patrijiet kollha Franġiskani tal-Mediterran li tiġi organizzata f'Palermo irrikonoxxiet il-ħidma kbira tal-Isqof George Buġejja. Partikolarment dan il-premju l-Isqof George Buġejja ġie onorat bi premju San Ludovico li dan jiġi moti għax xhieda imdawla tiegħu ta' fidi u paċi u qrubija lejn dawk li huma fl-aħħar post fil-qalba martirrotjata kif nafu il-Libja qed jgħid li propju ilu 7 snin minn 10 snin isqof 7 snin fil-Libja dejjem għaddej il-ġlied bejn il-gruppi. Għalhekk fil-fatt fost il-motivazzjonijiet li għalih ġimoti dan ir-rigal intqal id-dokument jgħidlek fi żmien imbarkat minn konflitti, firdiet u ġrieħi soċjali profondi l-Isqof Buġejja għażel li jibqa' mal-komunitajiet insara migranti ġewwa Libja biex joffrilhom il-faraġ tal-fidi kif ukoll il-karità pastorali u pratika. F'kuntest mifni minn gwerra ċivili fejn il-vuċi tal-Knisja irriskjat li tintefa' fi skiet tal-biża' huwa kompla jiċċelebra u jilqa' u jaqdi. Ħares bil-kuraġġ kollu il-preżenza nisranija f'din l-art fraġli u jippromuova dejjem id-dialogu, ir-rekonċiljazzjoni u l-paċi anke b'riskju li jaffronta skomunitajiet, solitudni u perikli personali. U għalhekk inħeġġiġkom biex illum aħna ninaqdu miegħu f'din it-talba. Mhux biss għalih, imma biex fil-Libja isseħħ il-paċi. Tom tafu li hemm ħafna frazzjonijiet, ħafna konflitti. Propju din il-ġimgħa stess kien hemm mumenti fejn reġa' għamil ġlied, issa reġa' waqaf. Hekk ejjew insostnuh bit-talb tagħna nitolbu għal-Libja dan il-pajjiż ġar tagħna biex isseħħ mill-ġdid il-paċi u nixtieq ukoll li l-ġabra li sejra ssir waqt il-Qudiesa tingħatalu b'offerta għal bżonnijiet tiegħu. Grazzi. Magħna wkoll qed janima il-kor illum ta' San Ġiljan Malta.
Il-qudisa sejrin offruha għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju u anke fl-intenzjoni tagħna nżommu wkoll dawk kollha li talbuna biex niftakru fihom minħabba li għaddejjem minn momenti ta' mart u diffikultà. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. U tinerżqu lejn din l-Ewkaristija li flimkien sejrin niċċelebraw billi qabel xejn narfu n-nuqqasijiet tagħna fir-relazzjoni tagħna mal-Alla, fir-relazzjoni tagħna ma' xulxin, ħalli wkoll flimkien nitolbu maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier, int li tneħħi d-dnubiet ta' dinja ħenna lina, int li tneħħi d-dnubiet ta' dinja il-qat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw b'ħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lill-Mulej li qam mill-imwiet u għatina li l-istess emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Dan nitolbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu xi wħud mill-Ludija u bdew jgħalmu lill-aħwa jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba qamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bi-sħiħ. Għalhekk għatowha illi Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u lill-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Imbagħad l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu lil xi wħud minnhom u jibgħatuhom Antjokja ma' Pawlu u ma' Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa. U bagħtu magħhom din l-ittra. L-Apostli u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antjokja, tas-Sirja u taċ-Ċiliċja li ġew mill-ġnus. Isliem għalikom. Aħna smajna illi xi wħud minn nies tagħna mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħawdukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna l-kol bejnietna u derilna li kellna nażlu lil xi wħud u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżis tagħna Barnaba u Pawlu. Nies illi ddedikaw ħajjithom għall-isem ta' Siedna Ġesu Kristu. Għalhekk batnilkom lil Ġuda u lil Sila biex jgħidulkom bi kliemhom l-istess ħaġa. Għax lill-Ispirtu Santu u lilna derilna illi aħna ma għandna nobbukom b'ebda pis ieħor aktar minn dak illi hu meħtieġ, jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sagrifikat lill-idoli, mid-demm, mill-laħam tal-annimali fgati u miż-żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu irwieħkom minn dawn. Saħħa, il-kelma tal-Mulej.
sar responsorjali fost il-ġnus Alla wera is-salvazzjoni tiegħu. Eħenna lina Alla u ibarikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek u fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Ngħidu fost il-ġnus Alla wera is-salvazzjoni tiegħu. Jitennew il-ġnus u jagħmlu bil-ferħ għax triġi lil popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ngħidu fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Ifaħruk il-popli jew Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ibarikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Ngħidu fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. L-anġlu ħadni fl-ispirtu fuq muntanja kbira u għolja u rini il-belt il-qaddisa Ġerusalem, nieżla mis-sema mingħand Alla bil-glorja ta' Alla fiha. Tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal ġaspru ileq daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli, b'12 il-bieb fiha u 12 anglu fil-bibien li hemm miktuba ismijiet. L-ismijiet ta' 12 tribu ta' wlied Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 min-naħa tat-Tramuntana, 3 min-naħa ta' nofsinhar u 3 min-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 il-pedament li fuqhom hemm it-12 l-isem ta' 12 il-apostlu tal-ħaruf. Ebda tempju ma rajt fiha għax il-mulej u t-tempju tagħha. Alla li jista' kollox u l-ħaruf. U l-belt ma teħtieġ la xemx u lanqas qamar biex tidawluha, għax biex idawluha għandha l-glorja ta' Alla u l-mużbieħ tagħha il-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti, jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri iħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix
ma jħarisx klimi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-Missier li batni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jiena inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-Missier, għax il-Missier huwa akbar minni u għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Il-kelma tal-mulej. Ekku illum qegħdin inkomplu nisimgħu parti mid-diskors li Ġesu jagħmel waqt l-aħħar ikla qabel il-passjoni tiegħu. U din is-silta li smajna llum mogħtija lilna mill-Evanġelista San Ġwan tkompli wkoll fuq dak li smajna l-ħadd li għadda. Meta Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu u allura jgħid lilna wkoll għax aħna fl-aħħar mill-aħħar dixxipli tiegħu, nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ekku din l-imħabba li Ġesu jitlob minn għandna mhijiex imħabba komuni. Għax Ġesu jispeċifika kif għandha tkun din l-imħabba. Kif ħabbejtkom jien. U llum qed inkomplu nisimgħu dan id-diskors dwar l-imħabba u Ġesu jgħidilna li jekk aħna verament inħobbuh ifisser ukoll li aħna nobdu l-kmandamenti tiegħu. Id-diskors huwa ċar. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u x'jiġri u missieri jħobbu u aħna ngħixu għandu. Ekku Ġesu qed jgħidilna ċaru tont meta aħna nħobbu lill-Alla fil-ħajja tagħna u allura jfisser ukoll b'konsegwenza li nħobbu lil xulxin bl-istess imħabba li Ġesu jħobb lilna. Dak huwa l-mument fejn Alla jammar fina. Alla jgħix fina bħala Missier, bħala Iben, bħala Spiritu Santu. Alla wieħed fit-Trinità. Jgħix fil-qalb tagħna. Għax meta hemm l-imħabba ta' Ġesu, l-imħabba li Ġesu ta' lilna u li aħna nippruvaw ngħixuha fil-ħajja tagħna, allura hemm Alla f'nofsna, hemm Alla fil-qalb tagħna, hemm Alla fil-ħajja tagħna. Però Ġesu fl-istess waqt ukoll f'dan id-diskors tal-lum iwissina min ma jħobbnix ma jħarisx kliemi. U l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex il-kelma tiegħi jgħid Ġesu imma tal-Missier li batni. Araw id-differenza tal-mod kif Ġesu jippreżenta lilu nnifsu lilna llum. Jippreżenta lilu nnifsu bħala il-milja tal-imħabba. Il-milja tal-imħabba hija il-milja ta' Ġesu innifsu. Il-milja ta' Alla innifsu fil-ħajja tagħna. U però anke f'dan id-diskors tal-Vanġelu li smajna llum jagħtina xi ħaġa speċjali wkoll. Jgħidilna li hu qiegħed hemm biex jagħtina is-slim tiegħu, il-paċi tiegħu. Jien nagħtikom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, imma mhuwiex dak is-slim kif tagħtih id-dinja.
Għax is-slim ta' Alla huwa differenti mis-slim tad-dinja, mill-paċi tad-dinja. Ħafna drabi l-paċi tad-dinja hija dik il-paċi anke fejn wieħed jgħid m'hemmx gwerer, hemm in-nuqqas ta' ġlied. Imma dik mhijiex il-paċi ta' Alla. Il-paċi ta' Alla hija dik il-paċi li toħroġ fil-qalb tagħna, tidħol fil-qalb tagħna u toħroġ minn hemmhekk. Hija l-paċi li ma jfissirx li tneħħi l-problemi mill-ħajja tagħna. Hija l-paċi li ma jfissirx li twarrab dak li hu mart u diffiċli fil-ħajja tagħna. Imma li tenna li anke fiċ-ċirkustanzi diffiċli li nkunu qegħdin ngħixu mart, dbatija, mumenti ta' ferħ, mumenti ta' sakrifiċċji, dik il-paċi tenna ngħixuhom fi profondità tal-imħabba li Alla jagħtina. U din hija d-differenza kollha. Din hija d-differenza li Ġesu jagħti lil min verament iħobb. Ejjew nitolbu lil Mulej illum li fl-aħħar mill-aħħar inkunu bħal Marija, qegħdin fis-santwarju tagħha. Inkunu bħal Marija li fil-qalb tagħha għexet u laqet l-imħabba ta' Alla. L-imħabba ta' Alla li fil-ħajja tagħha fl-aħħar mill-aħħar imbagħad saret kelma li tnislet li kibret fil-ġuf tagħha għax kienet kapaċi tħobb, għax kienet kapaċi tilqa il-paċi li Alla biss jaf jagħti. Jalla aħna nkunu wkoll strumenti tal-imħabba u tal-paċi ta' Alla. Flimkien issa nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kullu li jidher u dak li ma jidherx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, nissel minn missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Nissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħarina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnu. Fit-tret jum qam minn bejn iwiet skont il-kodba mqazza. Tara s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti jeżis issa li jilqajna l-kelma tal-Alla f'qalbna, induru lejh bit-talb u nitolbuh id-don tal-għaqda u l-paċi fil-Knisja tiegħu fil-waqt li ngħidu ibad Mulej l-Ispiritu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibad Mulej l-Ispiritu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għall-insara kollha biex bil-qawwa tal-Ispiritu ifittxu toroq ġodda ta' għaqda fl-istess fidi tal-Evanġelju nitolbu. Ibad Mulej l-Ispiritu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għal kull min għandu responsabilità biex ma jibżax li jiddialoga fid-dialogu li jwassal għal ftehim nitolbu. Ibad Mulej l-Ispiritu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għal dawk li jħossuhom imwarbin, diskriminati li qed isofru mart jew inġustizzja nitolbu. Ibad Mulej l-Ispiritu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Għal din il-komunità miġbura hawnhekk flimkien biex tgħix fil-għaqda ma' Kristu u tilqa' d-don tal-Ispiritu narejt il-50 nitolbu. Ibad Mulej l-Ispiritu tiegħek u ġeddet il-wiċċ. U Alla intrid tgħix f'dawk li jilqgħu il-kelma tiegħek u jqegħduha fil-prattika. Ibad l-Ispiritu tiegħek biex ifakkarna f'dak kollu li għallimna Ġesu u jgħinna nagħtu x-xhieda tiegħu bil-kliem u bil-emil
u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbuħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li joġbok tnaddafna minn ħtijitna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna il fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena, il-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Għaddi
Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof Anton, miegħi mingħajr ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawli tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Franġisku l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien issa intennu talba li Ġesu il-mulej jallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-denim.
Eħrisna li tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi, la tħaresx lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla il-nabiet ta' dinja ħen għalina. ħaruf talla li tneħ il-nabiet ta' dinja ħen għalina. ħaruf talla li tneħ il-nabiet ta' dinja għatina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li ma mistidna għal din l-ikla tijaw. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik fis-sider tiegħi, ma nistax nirċevik sagramentalment, nirċevik spiritwalment. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. Tħallini qatt nitbiet minnek. Grazzi, Sinjur Alla, u aħferi li Sinjur Alla. Mulej, meta ġodarek niltaqgħu nfittxu lil wiċċek, nisimgħu leħnek, tħallix li qalbna tibqa' bla mkebsa. Erġa' nfuħ fuqna l-Ispirtu tiegħek bħalma għamilt dakinhar fiċ-ċenaklu. U kompli kuljum nfuħ fuqna biex tħenni u tfarraġ, tibni u tħodd, tfejjaq fil-fond, turi il-veru u s-sabiħ. Ħolqien ġdid erġa' għamel minna, bħal dakinhar tal-mamudija tagħna. Fakkarna spiss biex ma nitilfux it-triq, ħallina narfuk fil-qsim tal-ħobs, il-ħadd, fil-fqir, fil-raj, fil-ġimgħa. Meta il-ħażen tad-dinja jaħsel jitfina, erġa' sejħilna bil-ħlewwa u aħfrilna. F'dinja mtaqla, korrotta, mudlama, xhieda għamilna ta' mħabba u dawl. Ħallina bħall-anġli tal-qabar miftuħ, bħal ommok u n-nisa l-oħra messaġġiera inkunu tal-qawmien. Amen.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għajt u imla l-ruħ tagħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Mill-ġdejt infakkarkom biex nżommu l-isqof George fit-talb tagħna biex ikompli jaqdi l-missjoni li mhijiex missjoni faċli tiegħu ġewwa Libja. Nitolbu għal paċi fil-Libja wkoll. Nirringrazzjakom f'ismu tal-ġabra li għamilna l-lejla li kienet ta' 385 €. Grazzi. Grazzi mill-qalb. Grazzi.